Kont naħseb li hemm ċertu sens ta' diċenza bażika li nistgħu nżommu jien u l-Prim Ministru minkejja li ma naqblux fuq il-mod kif immexxu lill-pajjiż. F'konferenza tal-ahbarijiet il-mexxej Laburista Joseph Muscat qalli fil-waqt li huwa ser jibqa' kommess għal stil ġdid ta' politika saħaq li d-diċenza bażika inkisret. Din illum u f'dawn il-jiem inkisret totalment. Inkisret totalment u fil-fema tiegħi il-Prim Ministru Gonzipn jinsabu ffriżati fil-passat. Joseph Muscat spjega li l-gidba li ntqalet li l-Partit Laburista jrid jifriża l-paga minima saret mhux biss fil-konfront tiegħu u tal-Partit Laburista, iżda anke fil-konfront tal-imsieħba soċjali. Ħadd mill-imsieħba soċjali ma fehem kif qed jgħid li fehem il-Prim Ministru. Għal dawn ir-raġunijiet kollha, Joseph Muscat ħabbar li ser jiftaħ l-ewwel libell fil-karriera politika tiegħu. Biss fuq gidba l-iktar mod assolut li qed jagħmel Gonzipn, jien iddeċidejt illi niftaħ libell lil dak kollha responsabbli illi qegħdin iwaqqgħu fil-fema tiegħi id-diskors kollu politiku li qed iwaqqgħu dak kollu illi politikament nistgħu nimxu l quddiem bħala pajjiż. Il-mexxej Laburista fakkar kif f'artiklu fuq ġurnal lokali f'Marzu li għadda, il-Prim Ministru nnifsu kien kwotat jgħid li billi tola l-paga minima mhux ser jiġu indirizzati problemi soċjali li kienet semmiet il-Caritas f'rapport li għamlet. Il-Partit Laburista iżda dakinhar ma ħaridx jgħid li l-Prim Ministru jrid jifriża l-pagi għaliex ma mexiex bl-istess scale tiegħu. Joseph Muscat fakkar li kien Lawrence Gonzi, l-aħħar Prim Ministru li friża l-pagi. L-aħħar Prim Ministru li friża l-pagi fil-pajjiż kien Lawrence Gonzi nnifsu. Lawrence Gonzi ffriza l-pagi u għata l-pagi wkoll tal-haddiema tal-Airmalta għalilhom illi bil-friża fil-pagi tagħhom ħajsol bis-sitwazzjoni ta' parsi solvija sal-elezzjoni tal-2008 wara l-elezzjoni tal-2008 kulħadd induna li l-Airmalta kienet dieħla fil-ħajt. Iffriża l-pagi tal-haddiema tal-IPSL post l-oħrajn. Il-mexxej Laburista qal li l-Prim Ministru jrid ikollu wiċċu tost biex jitkellem fuq il-paga minima meta huwa ħażieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Naħseb li ikollok wiċċ tost kbir biex il-Prim Ministru li ħa 500 euro żieda fil-ġimgħa jipprova jillecturja jew jimmoralizza jew jippontifika dwar il-minimum wage. Joseph Muscat reġa' saħaq li l-Partit Laburista jrid li gvern ġdid jaqta' l-ispejjeż għall-familji ewlenin fosthom il-kontijiet tad-dawl u l-ilma biex il-pagi ikunu b'saħħithom. Iddikjara wkoll il-Partit Laburista qatt ma qal li ser jifriża l-paga minima għaliex il-kumpens għall-għoli tal-ħajja ser jibqa' jingħata u ġala darba jkun hemm tkabbir ekonomiku fil-pajjiż jingħataw żidiet aktar minn hekk.